Il-fat li bħalissa l-gvernet jiddiskuti u jħares lejn il-possibilta li investi fi proġetti sostenibli min il-bot mil kosta Maltija dik imsejħa bħala zona ekonomika esklusiva ġabet reazzjonijiet pozitivi ta' bosta inkluz dawk esperti fil qasam tal-akwa kultura. Din il-ġima fil-parlament waqt l-istadju tat t-tinqari ġi diskuss la' bot tal li dwar iż zona ekonomika esklusiva u li ġi id fe' l-ohrajnt kellem il prim Robert Abela li wassal ta' pajizna favur aktar tal-poplu malti għawċi fis sfond ta' tkabbir ekonomiku sostenibli. Fost l-oħrajn il-gvern t lejn il-possibilta ta' żieda fil-fish farms f'dawn iż-żoni il-bot mil-kosta maltija marrufi bħala offshore fish farms. Dwar dan għan news tkellem kellem mal-konsulent tal-akwakultura dr. Robert Vassallo għagħus li spiega kif wieħed mill benefiċċji u l taħħom u għalli waslu biex jonqos jow ma' jkunem lebda t-nidġis minnom. li jkunu trabbew minn dawna jintemmu blikel manufatturat. Iġifiri mux għalf ta' hut frizzat, sewa, so, jew frisk. frizz, ikollom tip ta' ikel iżjet u għankilin li nġess ħafna, ħafna sowa fil-fat it-nġis it it għan barra ħajkun bazikament zero, għax it-nġis tal, tal fixfan fan xinu joħroċ jo, jo so, u l-waste products minn ġol gadġa, sewa, u peress li kun ġob font ħafna fl-offshore, aħna t-tkellmu offshore ħafna l barra mill-kosta. Il-waste products jiġu distributed over a wider area xem miżjed kurrenti biex iqasmu e il-weight il product, un um baddan dan ma jikkawżax sara l-ambjent, jo ma jikkawżax inkonvenienza fl-ambjent. Ta' is semmi kif fl-ħar snin il-gvern investa u koll biex il-fish farms fil-kosta maltija ikolom e impat minimu fuq l-ambjent. minn barra dan permetz ta' offshore fish farms tizdid mod għawi u koll il-produzzjoni tal-ħut istab b'mod sostenibli jekk aħna nkabru skont kemm ikonna area available, so aħna nistgħu nkabru anke nirdupjaw nittriplaw il-produzzjoni li għandna f'Malta bħalissa. Meta aħna ħanipproduċu ħut fl barra minn xtutna, inkunu qed nipproduċu dak on closed cycle species. Iġifieri ħut illi mhux inqabdu mit salvaġġ tawa ħut illi nrabbu nfaqsu fil hatchery Meta dawn nkabruhom mill-ħeċri, imbagħad ikonna ħut li huwa sostenibbli ok? Hut li huwa anki environment friendly għax aħna ma nittependux fuq catches mill-wild, mux ta' għamlu uh, pressure fuq il-wild billi naqdu l-hut mill-wild. Dr. Vassallo ġus spiega kif dan wassal biex Malta tkun tista tiproduċi hut palma u laċċol id-denċi iz spnot u għawrat u bekkiġu provduti aktar hut imma mux importati. Nkun nistaw kol niprovdu iz-jets hut kem għaswi ta' kif u kol barranin. Meta semmi s-sukta Malta, s uh, Malta, nistow per-reżempju ikon nazjet speċi prototti minn Malta, s-sukta dawn forse nir-replace għawan ki importation taħut li jsir għal-Malta, s-sukta Malta, so allura Malta, żjed availability taħut għal Malta u Robert Vassallo ġus saħaq li din il-vizjoni mistenjat tħall-impat pozittiv fuq l-impieki e kif jek il-lum il-ġurnate mħames mitħaddim jaħd mufdan il-qasam dan il-proġetti il jizdidu bid-doppju jew anke triplu Fil-parlament meta kienet jieġi diskuss is suġġett is segretarju parlamentari responsabli mill-qasam tal-akwa kultura li xjabu ġeja sajt moċċar semmit kif dan il-qasam jek inkomplu n investu fih sejħalli miljoni ta' flus fl-ekonomija Maltija. Il-produzzjoni mill-industrija tal-akwakultura eh, fl-2021 kella valur totali ta' madwar 225 miljon euro. Dan jikontribwixi għal aktar minn 1.3 tal-prodot gross domestiku u kifu kol jimpiega mijiet taħaddima. Allura, Iva, meta tara dawn il-figuri ta' mal kuraċu tgħid li s-settur għandu potenzjal tajjeb sabiex ikompli jifjorixxi.